L-instabilità politika f'pajjiżna ilha li bdiet mill-bidu tal-leġislatura u marret minn kriżi għall-oħra. F'intervista fuq One Radio il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li issa is-sitwazzjoni waslet fi stat fejn il-Gvern tilef il-maġġoranza b'mod uffiċjali u l-Prim Ministru jrid jikkonsulta ma' deputati indipendenti fuq kull deċiżjoni. Għandna gvern li qed jotor jew li jotor fil-verità li għandu appoġġ estern ikkondizzjonat, ġifieri li qed jappoġġjah xi ħadd minn barra ma qed jgħidlu pass pass, waħda trid tikkonsulta miegħi. Fil-verità jistu fil-pajjiż għandna żewġ Prim Ministri illum il-ġurnata. Dan it-taħwit jista' jkun li jaqbel għall Partit Laburista iżda kull min huwa ta' rieda tajba qed jistaqsi għala pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni daqshekk redikola bi Prim Ministru li biex jigranfa mal-poter joqgħod għal kollox. Sa issa f'dan l-aħħar 12 siegħa żgur, il-messaġġ li ħareġ huwa li l-Prim Ministru l-prijorità tiegħu hija illi jibqa' Prim Ministru, akkost li jkollu miegħu Prim Ministru ieħor. Imma l-aqwa li jibqgħu f'Kastilja. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-poplu vvota l-gvern ta' Gonzi PN li iżda llum spiċċa l-kollox. Joseph Muscat jgħid li Lorenz Gonzi huwa Prim Ministru dgħajjef li għadu fil-kariga imma ma jistax imexxi. He is in office but not in power. Ġifieri. U hija sitwazzjoni fil-verità naħseb qed tirrifletti ħafna ruħha li jista' jkun li għandna Prim Ministru li qiegħed fil-kariga ma m'għandux il-poter ta' Prim Ministru. Kull ġurnata li tgħaddi hija moħħlija għal familji u għan-negozji ta' pajjiżna. Il-mexxej Laburista qal li jekk se jibqa' dej f'din is-sitwazzjoni, Lorenz Gonzi jrid jerfa' fuq spallejh ir-responsabilità tad-deċiżjonijiet li mhux se jittieħdu u l-investiment li se jintilef. Il-Prim Ministru huwa u kien maqtuħ mir-realtà li qed jgħix fija u naħseb li għadu maqtuħ mir-realtà. Għadu maqtuħ mir-realtà qed f'torri tal-lavorju. Qed f'torri tal-lavorju issakkar ġo fih, rema ċwievet, ma jrid jisma' lil ħadd, ma jrid jara xejn. L-importanti li jibqa' fit-torri tal-lavorju. Iddikjara li l-Prim Ministru mhuwiex korrett meta jgħid li m'għandux għalfejn jitkellem mal-President dwar is-sitwazzjoni. Fis-sens li naħseb irid jinforma lill-President tas-sitwazzjoni kif qed tiżviluppa, naħseb dak huwa l-inqas ħaġa li għandu jagħmel li jinforma lill-President uffiċjalment tas-sitwazzjoni kif inbidlet għax inbidlet is-sitwazzjoni. Joseph Muscat qal li kieku hu jrid isir l-iżgħar Prim Ministru f'Malta kif Gonzi PN jakkużah minkejja li hija storikament skorretta, il-Partit Laburista kien ifittex li jagħmel tip ta' koalizzjoni ma' Jeffrey Pulicin Orlando. Iżda demokratikament din mhix it-triq il quddiem. F'din is-sitwazzjoni hemm bżonn li ssir elezzjoni ġenerali. Nemmen illi the way forward hija dik li qed tgħid konsensus is-soċjetà ċivili, elezzjoni ġenerali.